Qari mill-Evanġelju ta' San Mark. F'dak iż-żmien Ġwanni qal lil Ġesu: Mallem, wieħed raġel li soltu ma jkunx magħna, rajni ikeċċi xjatem f'ismek, u ridna nżommuh, għax hu mhux wieħed minn tagħna. Imma Ġesu qal: La żommuhx, le, għax m'hemm ħadd li se jagħmel miraklu f'ismi u mbagħad malajr se jkollu ħila jgħid kontra tiegħi. Għax min mhux kontra tagħna huwa magħna. Min jagħtikom tazza ilma x'tixorbu għax intom tal-Messija, ngħidilkom is-sewwa li ma jibqax mingħajr il-ħlas tiegħu. Imma min jagħti skandlu lil wieħed minn dawn iċ-ċkejknin li jemmnu fija, ikun jaqbillu jekk jorbtulu magħhom u ġebla ta' tħin minn dawk li jdawru l-ħmir u jixħtuh fil-baħar. U jekk idek hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqtaħħa barra. Jaħbad lek aħjar li tidħol bit waħda fil-ħajja milli tmur bidek it-tnejn fl-infern fin-nar li ma jintefix. U jekk riġlek huwa għalik okkażjoni ta' dnub, aqtaw barra. Jaħbad lek aħjar li tidħol b'riġel wieħed fil-ħajja milli tixteħed b'riġlek it-tnejn fl-infern. U jekk għajnek hija għalik okkażjoni ta' dnub, aqlaħħa barra. Jaħbad lek aħjar li tidħol bajn waħda fis-salna talla milli tixteħed bajnejk it-tnejn fl-infern, fejn id-dud tagħhom ma jmutx u fejn in-nar ma jintefix. F'dan il-ħadd, is-26 ħadd ta' matul is-sena, Ġesu ma joqgħodx lura biex iwissina fuq il-ħajja li aħna qegħdin ngħixu. Dan il-Vanġelu ser jgħinna biex naraw fuq liema naħa qegħdin. Jekk hux qegħdin fil-naħa tajba, ġifieri qegħdin nimxu wara Ġesu, jew inkella fuq in-naħa ħażina qegħdin nimxu wara x-xitan. Ġesu jurina li aħna hemm bżonn noqogħdu attenti għal dak li ngħidu u għall-emejjel tagħna. Ġesu huwa ħafna qiebes fuq min jagħti skandlu. Fil-fatt jgħid li aħjar wieħed jidħol bajn waħda, jew inkella bit waħda, jew b'riġel wieħed. Sintendi dawn ma rridux nifhmuhom mod litterali li aħna se nidħlu fis-saltna ta' smewiet bajn waħda jew b'riġel wieħed. Imma bil-maqlub Ġesu qiegħed jgħidilna biex verament noqogħdu attenti kif inġibu ruħna. L-imġiba nisranija, l-imġiba tal-Apostlu ta' Ġesu trid tkun infassla fuq dak li għallimna Ġesu. U importanti li fil-ħajja li qegħdin ngħixu, fiż-żmien li l-mulej qiegħed jislifna, tajjeb li aħna nkunu dejjem ta' eżempju ħajja ta' Ġesu. F'kelma waħda, kif jgħidilna San Ġagbu fl-ittra tiegħu, il-fidi tagħna f'Ġesu irridu nurruha fl-emil tajjeb tagħna. U għalhekk ejjew ħuti f'dan is-26 ħadd matul is-sena nitolbu l-mulej biex jaqaf magħna, biex nikkumbattu il-maltempati, id-diffikultajiet, il-kuntrarju li jkollna fil-ħajja tagħna. U fuq kollox dan se nagħmluh billi nintelqu iżjed f'idejn Ġesu.